Mill-Evanġelu skont San Ġwan. Dakinhar filgħaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut, bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu qatt f'nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Kif qal hekk, urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lil mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Islim għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommu għomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax, jgħidulu t-Tomi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu: Rajna lil mulej. Iżda hu qalilhom: Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, qatt f'nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: Ġib sebek hawn u wara jdejja u ressaq idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: Emment għax rajtni, ħen dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temmnu li Ġesu hu l-Messija li bent Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Ġesu der lid-dixxipli wara li qam mill-mewt u Tumas ma kienx hemm. U Tumas qallhom: La ma rajtx, ma nemminx. Ġesu jerġa' jidher lid-dixxipli u Tumas kien hemm. U jagħtih talima: Emmint għax rajt, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Dawn huma aħna, għax aħna lil Ġesu ma rajniex kif rawh id-dixxipli, imma nemmnu fih. Sa dan it-tant iseħħu xi deriet sopranaturali, pereżempju id-deriet tal-Madonna u anke xi deriet konnessi mal-Ewkaristija. Hemm bżonn li naraw biex nemmnu. Nistgħu nibbażaw il-fidi tagħna fuq dawn id-deriet. Miegħi llum għandi in-Norbert li huwa żagħżugħ li jagħmel l-esperjenza ta' Ġesu u jemmen u jgħix viċin ta' Ġesu u nixtieq niddiskuti din il-ħaġa u ngħidlek mill-ewwel nistaqsik direttament: Norbert, il-viti tiegħek hija bażata fuq xi ħaġa li rajt għax inti żagħżugħ li temmen ħafna u tgħix għall-fidi tiegħek. Le, ovvjament, jiena ma rajtx, però nemmen. Però nemmen għax naħseb il-fidi kienet don li ngħatatli kif tingħata l kulħadd fil-magħmudija. U mbagħad biż-żmien, iktar ma jgħaddi żmien iktar niskopri kif, forsi nipprova ngħin biex dik il-fidi li għandi, iż-żerriegħa tal-fidi li hemm fija, nipprova nsib il-modi ta' kif inkabbarha iktar. Oġbitni l-idea li għat li l-fidi hija don, jiġifieri rigal t'Alla. Mela jiena ma nista' nagħmel xejn biex nakkwista l-fidi, il-fidi tingħatali. L-importanti hu li niskopriha din il-fidi jiena. Tista' tgħidilna inti kif skoprejta għaliex meta tammiet kont għadek żgħir. Inti ma ddeċidejtx li tagħmel, imma f'xi mument f'ħajtek din il-fidi li ngħatatlek u l-ġenituri tiegħek għenuk tipprattika tgħixha imma mingħajr ma tkun taf x'qed tgħix ħafna drabi għax tkun għadek żgħir, sempliċement tagħmel dak li jgħidulek il-ġenituri tiegħek. Meta tikber, f'xi mument f'ħajtek tgħid jiena rrid ngħixha għax naf x'inhi mingħajr ma rajt. Ekku, naħseb importanti li wieħed jiskopriha, però mbagħad mhux li wieħed jiskopriha biss, però importanti li wieħed isu bħal dik iż-żerriegħa fi pjanta li qed tikber jieħu ħsiebha.
irawwimha. Jiena fil-ħajja tiegħi naħseb wieħed mill-iktar modi li għanuni nkabbar din il-fidi kienu l-frekwentazzjoni tal-Ewkaristija. Nara b'mod ċar li fil-ħajja tiegħi il-frekwentazzjoni lejn l-Ewkaristija, lejn il-Vanġelu u l-rispett u l-tfittxija tal-qari tal-Vanġelu komplew ikabru fija din il-fidi. Ftit żmien ilu wkoll hekk ftit snin ilu skoprejt anki b'mod iktar ċar u b'mod iktar qawwi isu l-importanza ta' Marija fil-ħajja tan-nisrani, hekk isu kif qlibt it-tletinijiet. Hekk kelli ċerta tfittxija hekk u f'dawn il-moment ta' tfittxija sibt din il-figura importanti fil-ħajja tagħna ta' nsara li qabel għalkemm kbirt f'ambjent Kattoliku isu ma kontx skoprejt daqshekk Il-Madonna f'ħajtek. Inti tissemmi żewġ affarijiet, l-Ewkaristija, l-istess l-Ewkaristija ma tarax. Aħna fl-Ewkaristija ngħidu li l-ħobs u l-inbit jinbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Imma aħna nibqgħu naraw ħobs u nbit, jiġifieri għandu raġun Ġesu jgħid ħenjin dawk li ma jarawx u jemmnu u dik hija l-fidi għax min jara u jemmen dik mhix fidi jekk rajt għandi l-prova mhux fidi, il-fidi fejn ma narax. Allura interessanti li qed tajtina l-Ewkaristija, il-frekwenza tal-Ewkaristija kapret fija l-fidi. U l-istess ma tarax, imma tħoss xi ħaġa naħseb. Ekku. Mhux dejjem ħadħoss, mhux dejjem hemm dak l-element tal-feeling, tal-emozzjoni, però naħseb illi biżmien meta wieħed jipprattika ħaġa, meta wieħed ifittex li jifhimha iktar ukoll li mhux sempliċiment mara attenda ipparteċipa bil-mod tas-soltu, imma li fittex pereżempju jiena isu anki fil-qari dwar biex nifhem iktar l-qoddiesa, fittext li naqra wkoll iktar x'inhu jiġri, x'isir fiha eżattament. U bdejt biżmien napprezza dejjem iktar il-qawwa u l-profondità tagħha li kultant aħna nifrekwentawha mingħajr dik ir-rispett u l-qima mingħajr ma nafu x'inhu jiġri verament. Eżatt. Għax ma nidħolx fija, ma nagħmilx l-esperjenza tal-Ewkaristija. Naħseb sfortunatament li kieku nifhmu iktar x'jiġri kieku l-attitudni tagħna tkun ħafna iktar. Ħafna devozzjonali, ħafna rispett. Tkun ħafna iktar ta' rispett. U l-Madonna. Tajt ir-Rużarju ġifieri Norbert. Iva ngħidu, l-erġa' ngħid ġifieri dan skoprejtu tard f'ħajti, ġifieri kif qlibt it-tletinijiet hekk. Niftakar kien dak iż-żmien tal-anniversarju tal-Lurd ftit snin ilu, kont qed nara programm fuq it-televiżjoni Taljana u bdejt nisma' kantawtur popolari Taljan Rwandu li beda jgħid li dan mara xar darbit Lurd. U bdejt ngħid dat mara xar darbit Lurd sinjalli. Għaliex, għamiltni l-kurzità. U bdejt infittex iktar, ġitni l-opportunità, kont qed nivvjaġġa overland dawk in-naħat, nord ta' Spanja u hekk, u mort hekk biex anki isu nara x'jiġri fl-Lurd dal-affarijiet. Li nista' ngħid li għalkemm ma nibbażax il-fidi fuq dawn. Ġifieri temmen fl-Lurd u f'dawn id-deriża. Ma nibbażax il-fidi tiegħi fuq hekk, però naħseb illi meta mort hemmhekk vera għenet biex tkompli tissaħħaħ il-fidi. Ġifieri temmen li l-Madonna deret fl-Lurd lil Santa Bernardin. Jiena ngħid għalfejn le. Ngħid aħna kreaturi ta' Alla huwa ta' erf infinit. Jekk jogħġbu li jiġri hekk illi fl-Lurd. Biex jgħinna. Eżatt, biex jgħin biex ikompli jkabbar il-fidi tagħha, ngħid tagħna, ngħid għalfejn le. Ma tibbażax Ma nibbażax il-fidi fuq dak, però dak kollu li jista' jgħin biex din iż-żerja tal-fidi tikber. Naħseb illi tajjeb li wieħed ifittex u jara dwaru u jistaqsi. Jiena nitni wkoll biex niskopri iktar il-fidi tiegħi fil-Madonna f'Marija. Kont qed naqra dwar Ġwanni Pawlu II u Ġwanni Pawlu II jgħid b'mod ċar li ir-Rużarju għalkemm hija talba sempliċi imma talba ta' profondità kbira u jgħid f'kitba partikolari tiegħu li hija talba favorita tiegħu. U jiena qed l-bniedem ta' dan l-istatura ta' dan il-kobor jgħid li din it-talba daqshekk sempliċi hija t-talba favorita tiegħu. L-istess qajmitni ċerta kurżità qed mela għalfejn m'għandix tkun tiegħi ukoll u ta' oħrajn ukoll. Isu ovvjament u bdejt niskopri la darba bdejt ngħid ir-Rużarju bdejt nara anki ċerta frott fil-ħajja tal-fidi tiegħi, tikber il-ħajja tal-fidi tiegħi b'mod kostanti u b'mod li kważi għalkemm
għalkemm ma narawx u għalkemm ma mmissux bidejna, ma tinnota li fil-ħajja tiegħek qed ikollok ċertu frott li qabel ma kellekx. Fatt naħseb jiena jiġri li meta temmen għax trid temmen, mhux għax rajt, mhux għax trid il-provi, wara żmien li temmen tibda l-affarijiet tħosshom u tifhimhom mingħajr ma tarhom. Jifieri tifhem li l-Ġesu qiegħed hemm fl-Ewkaristija, tifhem li hemm il-preżenza tal-Alla fl-Urd fejn imorru ħafna nies jitolbu għax jemmnu li hemm il-preżenza tal-Alla u l-preżenza ta' Marija Santissima, tifhem u tħoss mingħajr ma tara. Sewwa għalilna Ġesu illi ħini dak li ma jarax u jemmen. U ma jkunx hemm differenza bejn dak li ra u dak li ma rax u jemmen. Għax l-esperjenza ta' tnej tkun l-istess. Waħda bażata fuq il-prova, l-oħra bażata fuq il-fidi. Aħna l-esperjenza tagħna ta' Ġesu trid tkun bażata fuq il-fidi bħalma tiegħek u bħalma ta' ħafna oħrajn li jemmnu f'Ġesu. You're everlasting, you never change.